Inselmilkom, kif intom? Grazzi tal-li erġajtu naqattu mana għal din is-sija li ġejja l-programm Vale u l-lum ukoll għandna programm illi żgur se jinteressakom għaliex fih se nkopru diversi suġġetti interessanti illi żgur li għandkom xi kurzitajiet fuqhom. U il-mistiedna tiegħi llum se jkunu Prof. Adriana Vella illi se tkellimna dwar il-bram fil-Mediterran, imbagħad se jkollna lil Daniel Tabone li sar wiċċ familjari magħkom it-telespettaturi li se jkellimna fuq l-pakkeġġjar, jiġifieri kif jiġi pakjat l-ikel qabel jasal għandna, u mbagħad se mmorru dawra fit-toroq tagħna ma' Mary Brigulio, dawra bir-rota magħha għaliex tuża ir-rota biex tmur għax-xogħol. U naturalment ma jonqos Carlo. Illum ġabeda Carlo, miegħu għandu mistiedna u minnu fih se nintroduċilkom lil Sharon Falzon illi naqdet magħna llum. Hello Sharon, grazzi tal-li ġejt hawnhekk magħna. Carlo, għajdli min id-tfajla sabiħa. Cheryl, sirt nafa stramba dil-ħaġa, imma bis-saħħa tal-Covid. Ok, ħarġ da xejġi, ta' minn dil-pandemija. Iva, ħarġ ħafna ġid. Fil-fatt, naħseb għad network żgħir ta' nies li huma kreattivi u li jagħmlu xogħol vera sabiħ. Anke dal-programm hekk twilet wara kollox. Iva, eżatt. U Cheryl sirt nafa bejn għax kienet bdiet tisbuħla maraji u ovvjament b'xi mod ngħidu xulxin, daqqa titlobni suġġerimenti u daqqa nitloba paririna, allura b'dak il-mod inkunu nistgħu nkabru jiena dejjem ngħid ma naf xejn. Allura dejjem insaqsi u nfittex. Li titgħallem dejjem sabiħ tibqa' titgħallem u tagħlim matul il-ħajja jgħidulu anke jiena kien ħobb nagħmel, insaqsi u nfittex. Eżatt, u Cheryl oġoba tiġi magħna llum fil-fatt ħankun qegħdin nagħmlu. Handbags qed nara jiena. Iva, fil-fatt tlabt il-ħut il-bniet biex ituni żewġ handbags. Ma kellhomx naħseb. Le, ta' 15 il-wieħed biss. Basikament batlu nofs il-gwardarobba. Però kellhom raġuni batluhom, ġifieri, għaliex ħafna minna naħseb spiċċajna f'din is-sitwazzjoni fejn jkollok xi handbag xi kultant ikun għal qalbek u jispiċċa jibda jitqaxxar, speċjalment meta ma jkunux tal-ġilda u hekk. Ġifieri, aħna hawnhekk konna għamilna l-ewwel programm nitkellmu dwar kemm importanti li forsi flok nixtru 10 handbags nixtru wieħed ta' kwalità biex dejjem innaqsu ir-rabix. Imma din id-darba intom se tagħmlu xi ħaġa ġdida bihom, mhux veri? Eżatt, bħalissa qegħdin nippreparawhom, qegħdin nixkatlawhom mbagħad wara nnatfuhom u ħantuhom laqgħa seba'. Ħanippruvaw inġibhom naqra iktar trendi biex jerġgħu jibdew jintużaw. Jiġifieri, meta jkollok handbag hekk, tixkatlah l-ewwel, titneħħilu kollox jew kemm tneħħilu l-biċċiet li jkunu qed jaqgħu? Il-biċċiet li jkunu qegħdin jaqgħu għax imbagħad fis-sassin iż-żeba minnha fiha peress li iż-żeba ġo fiha għandha x-xema tkun qiegħda wkoll issaħħaħ il-materjal tal-handbag. Ġifieri b'dak il-mod tkun qiegħda qiegħda tagħti tip ta' kura. Ġifieri mhux biss ħankunu qegħdin inbidlu is-saħħa tal-handbag, il-viżwal, l-estetika tal-handbag imma ħankun qegħdin ngħinuh biex iservi iktar fit-tul. Issa, ħansaqsikom da xejn, inti Cheryl li ma kulur taħseb illi se tażel għal dan? Ġek kannella. Le, rosa ħanamlu. Rosa, jiena nħobbu rosa wkoll. Tajjeb, u inti Carlo. Mela jiena Sjak il-eq, taqbad iż-żeba ma da? Iva taqbad, qed nipprova nixkatla biex inneħħih milli leq. Imma peress li qisu għandu ġilda tal-kokkodril li fejk mhux ta' vera. Ftit diffiċli biex nidħol kullum kien. Ma ħanaraw fejn ħammorru bih u jien ħanuża 4 kuluri. Fih? Fih, iva. U se tagħmlu decoupage, stenciling fuq u se tagħmlu? Ħanamlu ftit stenciling ukoll, ġibna stencils varjati, jien ħanħalli fidej Cheryl biex tiddeċidi kif Se saqsi lilek ukoll Cheryl, inti timmaġinaħ lest l-oġġett jew tibda tesperimenta u tara kif Le, nimmaġinaħ lest. Timmaġinaħ lest. Per eżempju, biċċamara kif nara ngħid stradik qed nara per eżempju viola. Tajjeb, inti bil-kontra, Carlo, inti Jiena fil-fatt kont nibda l-uniku wieħed l-proċess, eżatt. Ġifieri kolli idea ta' kif ħadd ispiċċa. Imma mbagħad dejjem inħalli lili nnifsi miftuħa l-idejat. Ġifieri ħafna drabi dak li nkun immaġinajt ikun forsi qarreb ftit lej il-prodott finali. Imma m'għandniex nibżgħu għax kif għedna ħafna drabi meta forsi tiġi tagħmel xi ħaġa u ma toġbokx tista' terġa' tgħaddi fuqha biż-żeba jew inkella tattija b'xi biċċa tixju permezz tad-dekupaġġ mhux hekk. Jiġifieri jekk xi ħaġa tiġi ma toġbokx eżatt,
hemm kif tirranġaj. Toqgħodux tinkwetaw, esperimentaw id-dar ukoll, u aħna qed nistidnukom biex tibatulna l-proġetti tagħkom ukoll. Jiġifieri min qed jarana u għamel xi ħaġa ta' dan it-tip id-dar. Għamlu like fuq il-page tagħna ta' Vale u hemmhekk ibatulna il-proġett li tkunu għamiltu intom. X'taħseb, Karlo? Iva. U koll infakru il-telespettaturi għal-kompetizzjoni li għanna marbuta mal-program tal-lum. Ekku. Bazzikament, il-kompetizzjoni marbuta bħalma minna 15 ilu, ħajkun hemm post fuq Facebook, fuq il-paġna ta' Vale, tagħmel like tal-paġna jekk tkun għadek ma biltix u tibatinna ritratt ta' xi ħaġa li inti tixtieq li tbiddel. Jew li tkun biddilt, jew li tixtieq tbiddel. Eżatt. Ġifieri kull ma qegħdin nitolbu aħna ritratt fuq dan il-post li ħankunu qegħdin intellaw illum hekk kif waqt il-programm. Ekku, u rebbieħ aħna mbagħad inħabbru fuq il-paġna tagħna. Eżatt. U għandna 15 ċans, ġifieri t-telespettaturi għandhom 15 ċans biex jibatulna. Mela, jiena ħanħallikom ħatibdew għax naħseb li għandkom biċċa xogħol mhux ħażin, ħannaraw se jsiru minn daw il-handbags illi fil-verità veru kif tara hekk tajt dan tajjeb għarrimi għal xejn aktar. Ħannaraw kif ħaġġibuhom sakemm il-list. Mela, jiena sadattant se nieħodkom miegħi biex niltaqgħu mal-ewwel mistiedna tagħna, qedtilkom illi l-ewwel mistiedna tagħna hija Prof Adriana Vella, illi hija biologa fil-qasam tal-konservazzjoni fid-Dipartiment tal-Bioloġija fl-Università ta' Malta u hija wkoll il-fundatur ta' Bikref. Insellimlek, Prof Adriana, kif inti? Telespettaturi. Inna ma niltaqgħu, però iltqajna matul il-ħajja f'diversi stadji tal-istudji, u xejn. Meta kont għadni studenta jiena. Però inti tagħmel ħafna xogħol siwi fil-qasam ta' riċerka fil-Bikref ukoll, u llum se nitkellmu dwar il-bram. Jiena naħseb li t-telespettaturi tagħna lkoll għandhom xi esperjenza xi jirrakkontaw ma' xi brama u ma tantx tkun pjaċevoli normalment, u xejn. Ħalli ngħidlek, il-bram ninsew li huwa parti mill-biodiversità tal-baħar huwa meħtieġ għax jagħti ikel lil annimali oħrajn u wkoll jiekol u jkun parti mill-ekosistema. Jiġifieri ħafna drabi ma narawix hekk. U ovvjament l-iktar ħaġa li hija problematika meta jkollna dak li ngħidulhom blooms. Ġifieri mhux waħda għaddejja waħedha għall-affarijiet tagħha. Meta ssib dak in-numru enormi ta' bram ġo xulxin u inti laqqas tista' tkun tmur tom, is-sajjieda jkollhom problemi biex jaqbdu l-ħut, jiġifieri jista' jkun problemi għas-serja kif qed naraw propju palissa f'dan il-dokumentarju li konna minna propju waqt proġett kien jismu Jelly Risk Malta u dak kien propju jismu Jellyfish Blooming biex irqajjem kuxjenza fuq x'inhi l-kawża u kif forsi nistgħu noqogħdu attenti għalihom. Il-bram mhux kollu jniges imma ġver. Le. U dik ara eżempju palissa qed naraw Awrelja li mhijiex waħda minn dawk li tnikkes u ma tantx naraw. Jiena dik rajt bloom esaġera. Kont qed nhom fiha it-Turkija. Kont Le, it-Turkija u meta ftaħt għajnejja u rajt dak il-bram kollu. Kważi mxejt fuq l-ilma. Però ma gidmunix. Jiġifieri. Le, veru, ma tantx huma millar. Però Malta m'għandniex ħafna minnhom. No. Nasab l-iktar waħda li, ara eżempju, anki di ngħidula fried or egg jellyfish because il-qassata jew inkella isa bram jew bajda moqlija, so sej, meta tara minn fuq u wkoll ma tniggis mhix problema xejn. L-iktar waħda li naħseb hija antipatka hija pelaġa li hija dik roża fuq il-vjola li ħafna nies jaraw ta' spiss. Dik tnigges sfortunatament u allura jekk narawha għandna noqogħdu attenti għax anki jekk ikun hemm biċċiet żgħar li jaqalgħu jispiċċaw, jinkissru jew minn magħha, jistgħu jibqgħu attivi għal ċertu perjodu. Għaliex għax fit-tentakli tagħhom ikun hemm dawk il-ċelluli propju bil-velenu li jkunu għadhom attivi. U veru dak li jgħidu iktar ma tkun vjola u ħamra iktar hija qawwija. Ma nidħolx fil-daw indikazzjoni ma ħaġa li hija importanti ħafna u li niftakru x'għandna nagħmlu. L-ewwel nett huwa importanti li qatt ma għandna nippanikjaw jekk ikonna
dan il-sensazzjoni ta' tingiża qawwija. Nippruvaw nifmu jekk nistgħu naraw liema speċeji, għax jekk hija pelaġa nafu mhix xi ħaġa problema, imma jekk hija Portuguese man of war li hija rarissima, iva li qed naraw issa, li hija rarissima fil-Mediterran, speċjalment fl-Ibra Maltin, imma sibniha. U jkun hemm ċertu snin fejn mhux waħda biss naraw, nistgħu naraw dik it-tużżana l-hawn u lem u xi drabi anki l-iktar xi 20. Imma huma rari komparat mal-oħrajn. F'dak il-każ l-ewwel nett laqqas ngħidulha jellyfish għax hija kolonja ta' organizmi kollha flimkien. Imma hija veru perikoluża. Jiġifieri jekk inti hija ħaġa jekk inti kellek tingiż minn pelaġa li taf li jekk malli titla' tkun tista' neħħi dejjem ngħid l-ewwel ħaġa li għandek tagħmel huwa li tneħħi kwalunkwe remnants dak li baqalek tat-tentakli tal-jellyfish. Għaliex għax dawk ikomplu se jaħdmu. Normalment bi credit card. Eżatt, credit card l-aħjar ħaġa, waqt li wara li għamilti jiena nħobb ħaġa personali nuża l-essential oil tal-lavander għax issiba li hija tajba għal kwalunkwe ħruq jew kawża ta' ħruq. Hemmhekk qed naraw bloom eċċezzjonali ta' pelaġġa. I mean, dawn iż-żminijiet jiġu jitilqu rar li jibqgħu snin sħaħ. Hemm staġuni għalihom jew? Iktar minn staġuni kondizzjonijiet fil-baħar. Hawnhekk qed naraw bloom oħra imma tal-oħra li konna ngħidu tal-qassata li ma tniggis. Di hawnhekk hija sabiħa ħafna x'tikber kbira fi żmien tal-lampukin li dejjem ngħidula u dejjem jekk tidduna jkun hemm il-ħut proteġut mill-jellyfish li hija ħaġa sabiħa ħafna għal min jagħmel snorkeling, diving. Iva, spettakolari tarhom. Spettakolari l-kulur u kollox. Ovvjament kif konna ngħidu mhumiex waħedhom. Il-jellyfish ma jgħixux f'vakum, so to say, fil-baħar hemm ekosistema li jaħdem u meta jaħdem dawn il-jellyfish ikunu under control, so to say. Kif nikkontrollawhom? In-natura kif In-natura. In-natura għalhekk ngħidu li huwa importanti li nipproteġu l-biodiversità. Għax sakemm in-natura tħalliha rikka mimlija speċi diversi se jikkontrollaw lil xulxin. Okay? Mill-top predators sal-isfel sal-iktar ħaġa ċkejkna. Eżempju, dejjem ngħidu il-fkieren. Il-fkieren jieklu il-jellyfish dak huwa veru, imma parti il-fkieren li forsi iktar qudiem narawhom ukoll, hemm ħlejja wkoll ħut differenti, anki t-ton jiekol il-jellyfish qatt ma nisimgħu. Allura x'jiġri? Jekk xi ħaġa jiġri lill-fkieren u jonqsu fin-numru, jekk xi ħaġa jiġri lill-ħut li jieklu dawn l-għani, ovvjament huma jistgħu jikbru mingħajr kontroll. U dak ikun żbilanċ fl-ekosistema li aħna ovvjament nippruvaw nevitaw. Nippruvaw, però kif qegħdin naraw ħafna minnhom veru tista' taħsibhom borża tal-plastiku għalhekk huwa ħażin li nagħmlu l-plastik fil-baħar għax ħafna minn daw il-fkieren jibilgħuhom u jaħsbu li huma. Preċiżament, inti ħadd li spunt fuq dan l-aspett li speċi ta' anki il-jellyfish, dak kollha li jieklu jellyfish ma li jaraw oġġett li jidher bħal jellyfish se jmur għalih. Jiġifieri għandna noqogħdu attenti. Naraw ukoll alien species. X'jiġifieri da? Anki fil-qasam tal-ħlejja ġelatinużi hemm ħlejja li ġejjin minn ibħra oħrajn u jitlu fil-Mediterran u fejn jitlu ovvjament jista' jkun hemm dannu għax l-ekosistema jinbidel. Qed naraw it-ton ovvjament li mmenzjonajna, it-ton huwa ħalli ngħidlek ħuta li kulħadd imur għaliha, anke l-fekruna anzi qed nipproteġuha u allura jekk ma jiġrilha xejn tista' tagħti kontribut. Ovvjament qed nieħu gost nara dak ir-ritratt hemm għax tara l-żbuħija tal-biodiversità fil-baħar tagħna. U xi ħaġa sabiħa anke għall-istudenti u għall-volontira tal-Bikref li jagħmlu dan ix-xogħol, joħorġu jagħmlu il-monitoraġġ biex jifhmu t-tibdil li qed ngħaddu minnha minħabba anke t-tibdil fil-klima. Kont se nsaqsik se jeffettwa t-tibdil fil-klima u xejn. Iva, sfortunatament qed naraw li l-baħar qed jinbidel, qed jitlu ħut li qabel forsi kienu jitlu jaraw aspetti differenti fil-baħar u allura kienu jerġgħu jmorru lura, issa sfortunatament jitlu jaraw li l-baħar jisu qed issir tropiku
u allura jibqaw u jistabbilixxu ruhom u sfortunatament xi tip ta' ħut u jew xi tip ta' lejja jista' jkunu dannużi għax isiru dak li ngħidulu invażivi. Jieħdu kontroll tal-post u ovvjament min isofri dawk li ħlejja karatteristiċi li jkunu tal-post. Jiena naf li għandkom kampanja wkoll biex meta wieħed jara dawn il-bram jirrapportom ukoll lux għandna l-poster Iva, li ġie hawnhekk ukoll. Hemm proġett internazzjonali mal-Mediterran kollu ta' SIESM li propju prova jqajjem kuxjenza ilu għaddej iktar minn kważi viċin l-20 sena biex min jara dawn il-ħlejja jista' jirrapporta jew jikdbu lilna jew lili bħala National Contact Person ħalli nkomplu nifhmu aħjar x'inhu ma' trends u liema speċe jidhru li qed ikollhom blooms iktar minn oħra. Illum bis-social media jaftit iktar faċli wkoll għaliex Ma dak li jkun imbagħad wieħed jista' jidderiġi li ieħor isma' rrappurtajta lil bikref pereżempju għamiltek. Prof Adriana għaddilna l-ħin, però kienet interessanti ħafna, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, aħna se nerġgħu niltaqgħu fil-programm li ġej ukoll, fil-programmi li ġejjin biex nitkellmu dwar suġġetti oħra interessanti. Jiena se nofrilek din il-kaxxa sabiħa illi għamel Karlo għall-mistiedna tagħna biex iżomma tifkira wkoll anke. Artistiku sabiħ, proset. Iva, sa naraw kif ħajamel il-handbag illum għandi kurzità kbira jien x'inhu ġej. Grazzi Prof, grazzi ħafna. Aħna se nifqu għal ftit momenti ta' riklami. Seguhom u jibqgħu magħna li xwara ma' Daniel se nitkellmu fuq l-pakkeġġjar. Grazzi tal-li segwejtu riklami lura magħna u wasal il-ħin li niltaqgħu ma' Daniel. Hello Daniel, kif inti? Għal darbohra ġimgħa ġajt magħna u naf li għandek ħafna xtejdilna llum. Għaliex se nitkellmu fuq l-pakkeġġjar. Jiġifieri il-packing illi jiġi ma' kull ħaġa li nixtru kważi. X'irwol għandu dan u x'jiġifieri eżatt? Ekku, kif għattajb inti, il-pakkeġġjar u anke bl-Ingliż jgħidu packaging, bażikament jiġi kważi, mhux kważi, ma' kull prodott li aħna fil-verta nixtru. Għax ħjara ġili siba fil-plastik, banana fil-karti, ġifiri, anka l-affarijiet li normalment ma naħsbuhomx li għandhom packaging. Ekku. Fil-fatt, il-pakkeġġjar jibda minn meta joħroġ il-prodott joħroġ mill-produzzjoni, jista' jkun ikel, jista' jkun appliances, jista' jkun biċċa mara, sakemm bażikament jasal għand il-konsumatur. U r-rol tiegħu huwa bażikament l-ewwel ħaġa l-iktar ħaġa importanti hija li jipproteġih waqt it-trasportazzjoni. Dik hija l-iktar ħaġa importanti. It-tieni ħaġa mbagħad hija importanti minħabba li jżomm il-prodott frisk. Jekk ikun tal-ikel? Jekk ikun tal-ikel, pereżempju, fil-kaxxa tal-kartun, bad kollok il-banana ġo fiha, il-banana tkun jew mgeżra fil-plastik, jew inkella fil-karti, pereżempju l-arinġ tarom fil-karti. L-iskop ta' dak il-packaging huwa biex il-prodott ikun frisk u jkun tajjeb meta jiġi konsumat mill-konsumatur. Jiġifieri hemm bżonnu għax kultant ngħid imma din l-arinġ għalfejn għandu bżonn ikollha karta magħha. Però minkejja li hu bżonn, hija sitwazzjoni sostenibbli? Mela, is-sostenibilità ovvjament dejjem nippruvaw kemm jista' jkun li kif noperaw bħala bnedmin ikun mod sostenibbli. Dejjem nistgħu nimpruvjaw fuq dak li hemm. U l-ewwel pass ovvjament huwa li nippruvaw innaqsu dak il-pakkeġġjar li huwa b'mod eċċessiv. Ġifieri l-ewwel titgħamel hija li tipprova wkoll inti tixtri prodotti li m'għandhomx daqshekk il-pakkeġġjar żejjed. It-tieni ħaġa mbagħad hija li tutilizza dak il-pakkeġġjar meta inti spiċċajt minnu tużah għal xi ħaġa oħra. Pereżempju kemm il-darba naraw vażetti li kienu jew tal-kafè jew tal-polpa, jew f'xi kappar xi ħadd imur qatt tal-kappar u poġġihom fihom, jew inkella pereżempju ġo xi workshop issib l-imsiemer u jkunu qed iżommuhom ġo vażett tal-ħġiġ. Jew tihom il-Karlo jibdilhomlok xi vażun attrajenti li laqqas tibqa' tinduna x'kien fil-verità. Ġifieri inti għattinna li tażel ukoll xi ħaġa li ma fiex daqshekk ippakketjar dik hija l-pressjoni li aħna nistgħu nagħmlu bħala konsumaturi fuq l-industrija. Ekku. Ġifieri x'hekk ma tixtrihx, b'xi mod il-kumpanija se terġa' taħsibha u tara kif se tagħmel. Ekku, u għandek ukoll li inti tipprova tixtri prodotti li għandhom pakkeġġjar li huwa li jista' jiġi riċiklat b'mod ħafif. Inti meta għandek xi ħaġa vera huwa sabiħ meta inti tmur tixtri ġo supermarket ġo ħanut tara li l-kaxxa hija tleq jew hija kulurita, imma possibilment meta inti għandek dak il-packaging dik il-kaxxa li hija kulurita,
meta fl-aħħar tal-ħajja tagħha ħammorru biex nirriċiklawha, ħadd tiġi komplikata biex nirriċiklawha. Allura, għalkemm forsi jista' jkun ikraħ għall-lajn, għall-ambjent u għall-proċess ta' riċiklaġġ ħajkun qed jgħin iktar. Issa, l-industrija minnaħa tagħha però nixtrih jew ma nixtrihx jiena xorta għandha dmir illi tnaqqas u xek dan il-packaging. X'qed isir mill-naħa tal-industrija? L-industrija ovvjament kif għattajjeb inti għandha id-dmir li l-impatt tal-prodott bil-liġi. Ukoll eżatt għandha dmir bil-liġi. Hija liġi direttiva li kienet bdiet l-Unjoni Ewropea madwar 1994 fej bażikament hija l-Packaging and Packaging Waste Directive fejn kull business li qed jopera fis-suq u qed ipoġġi pakkeġġjar fuq is-suq għandu l-obbligu li jrid jiffinanzja u jirriċikla l-iskart li hu qed ipoġġi fuq is-suq. Sewwa. Apparti dik ukoll għandu wkoll obbligu li huma liġijiet li dejjem jiġu ovvjament adattati skont il-ġurnata skont iż-żminijiet li jekk il-pakkeġġjar tiegħu huwa diffiċli biex jiġi rriċiklat, ħajspiċċa ħajħallas iktar allura li jrid jagħmel ovvjament huwa li jipprova juża packaging li huwa iktar faċli biex jiġi riċiklat. L-industrija minħabba li ovvjament tiffinanzja l-ġbir u riċiklaġġ ta' dal-pakkeġġjar qed ħallas bit-tunellata skont kemm jitpoġġi fuq is-suq, polluter pays bażikament. Allura dejjem huwa fl-interess tal-industrija li dak il-pakkeġġjar eċċessiv tnaqsu ħalli anke hi apparti li qed ovvjament tgħin l-ambjent qed tnaqqas l-ispejjeż tagħha meta tbieħ dak il-prodott. Jiġifieri kulħadd għandu rwol, aħna l-konsumaturi għandna l-għażla f'idejna biex nażlu prodotti li forsi ma jkollhomx daqshekk il-pakkeġġjar. L-industrija titħallas għall pakkeġġjar li tagħmel ukoll. Issa, normalment kif qed inti tajjeb, l-aħjar li nistgħu nagħmlu jekk ma nistax nevitaw li nixtru prodott ta' dan it-tip, allura mbagħad noqogħdu attenti kif se niddisponu minnu meta niġu biex narmuh. Ġifieri importanti li dawk l-affarijiet li jistgħu jkunu riċiklati jitpoġġew fil-borża l-ħadra jew inkella fil-kontenitur intelligenti u xek. Iva. Eżatt, kif għattajjeb inti bħala konsumatur mbagħad x'in ħanużaw dal-prodott, irridu naraw li ma npoġġuhx fil-borża s-sewda imma npoġġuh fis-sistemi li hemm available. Li wkoll huma imħallsin iffinanzjati mill-industrija minn dik id-direttiva li jissejjaħ Extended Producer Responsibility, EPR. Issa, kif għattajjeb inti għandek jew il-borża l-ħadra li tista' tpoġġi ġo fiha plastik, karta u kartun u metall, għandek il-kontenituri intelligenti li huma mqasmin ma' Malta u Għawdex fejn tista' tpoġġi il-plastik, il-ħġieġ, il-metall u l-karta u l-kartun ġo kontenituri separati u dawk il-bins huma mqabbdin mal-internet li inti wkoll tista' tiċċekkja online fejn hu l-iktar wieħed viċin li huwa vojt ħalli inti tista' taqbad u tmur u tiddisponi minnu f'dawk il-kontenituri. U importanti li ma narmux skarti ieħor minn barra dak li hemm miktub fuqhom illi wieħed jista' jarmi. Naturalment, hemm ħafna iktar xi tgħid fuq dan is-suġġett, però se nerfgħu din il-biċċa l-ġimgħa d-dieħla fejn se nkun qed insaqsik x'se jsir minn dak kollu li jinġabar b'din is-sistema, jiġifieri x'isir mill-ħġieġ, mill-plastik, mill-kartun, mill-metall wara li aħna niddisponu minnu. Dak nagħmluh il-ġimgħa d-dieħla, però kif qed inti tajjeb, inti għad li dawn l-affarijiet għandhom jitpoġġew fil-borża l-ħadra. Għamilt ftit riċerka u ndunajt li ċertu affarijiet li forsi nieħduha for granted li jistgħu jitpoġġew fil-borża l-ħadra, fil-verità ma jistawx jitpoġġew hemmhekk u għandna xorta narmuhom fil-borża s-sewda. Mela, aħna minn ftit ieħor se nsegwu dan il-feature illi ippreparajna għal dan il-programm. Nirringrazzjak Daniel niltaqa' miegħek il-ġimgħa d-dieħla intom sa dan it-tant ejja nsegwu dan il-feature flimkien ta' affarijiet illi ma jistawx jiġu irriċiklati. Wara ftit riklami u ibqgħu magħna għaliex se nkomplu naraw x'sar mill-handbag ta' Cheryl u ta' Carlo wkoll u għandna wkoll il-mistidna tagħna Mary Briguljo li se toħodna dawra bir-rota. Kont taf li dawn l-affarijiet ma jistgħux jiġu riċiklati? It-tazza tal-kafè. Forsi taħseb li t-tazza hi tal-karti, iżda fuq ġewwa għandha saffir qiegħ ta' plastik. La darba hi magħmula minn żewġ materjali differenti ma tistax tiġi riċiklata għax iż-żewġ materjali ma jistgħux jiġu separati b'idejk.
Il-kaxex tal-pizza. Kaxex imċabsa biżjut jew xaħam jikkontaminaw il-proċess tal-irċiklar tal-karti u l-kartun li tista' tagħmel għall-menu li tirriċikla l-partijiet in-notfa tal-kaxxa biex ma tmurx kollha għall-iskart. Il-fliexken tal-plastik maħmuġin. Qabel tarmi fl-xkun tal-plastik għandek tlaħalħu jew taħslu sew. Neħħi wkoll kull ikel li jista' jkun fih. It-tissue paper jew il-kitchen roll paper. Dawn ħafna drabi ikunu maħmuġa bir-rifjuti tal-ikel, żjut jew fluidi mill-ġisem. Waqt il-proċess ta' riċiklaġġ ma jistgħux jiġu mnatfa u jikkontaminaw il-karti u l-magazines l-oħra li jitħaltu magħhom. Anke jekk notfa, dawn għandhom dejjem jitpoġġew fil-borża tal-iskart organiku. Mirja. Il-ħġiġ li jintuża fil-mirja ma jistax jiġi riċiklat. Minflok, ipprova uża l-mirja mkisrin għal xi proġett kreattiv. Anqas iċ-ċeramika mkisra ma tiġi riċiklata. Tista' wkoll tuża għal xi proġett kreattiv forsi. Ir-wrapping paper. Kull wrapping paper li jiet foil bil-glitters jew għandha finitura tleq ma tistax tiġi riċiklata għax ukoll tikkontamina l-impjant ta' riċiklaġġ. It-tejp. L-ebda tejp mhu riċiklabbli. Karti mqattajn irqiq. Ix-shredded paper. Dawn mhux tajbin għar-riċiklaġġ għax diffiċli taraf li ma minnhom huma karti li jistgħu jiġu riċiklati jew le. Ħafna drabi dawn il-piċċiet jiġġamjaw ukoll il-makkinarju. Ix-shredded paper l-aħjar li tintuża fil-kontenitur tal-kompost jekk għandek wieħed. Irriċikla sew. Grazzi. Merħba lura fl-istudio tagħna u jiena diġà impressjonajt ruħi bil-bidla li saret fiż-żewġ handbags li urejniekom qabel. Qed nara ta' Carlo u ta' Cheryl. Carlo qalli li ħajuża 3 kuluri hemmhekk għandek 4. Vera ġibtu jidher kompletament differenti. Wow! Ġifri bħalissa qed naraw fuq l-iskrin qed naraw ta' Cheryl. Iva. U tiegħek ġej minn hawn ftit minuti oħra. Hemm wara kif ġabu il-kulurit. U anke inti Cheryl użajt ġiex kuluri. Palissa qed nofoħli biex jinxef. Mela issa sakemm joqgħod jinxef. Naddu biex naraw ftit mill-proġetti li għamlet Cheryl. Cheryl inti qed li waqt il-pandemija l-iktar li ħdimt, u xek. Ija, sa' Ħanaraw dawn il-proġetti. Mela dik x'kienet? Dik kienet before għandek console table. Kienet għandek. Plain bajda. U tajni ftit kulur u daqxejn fjuri u naqra touches ta' gold. Ma tinarafx. Le, Dawk il-fjuri li għandek fil-ġnub, dawk x'inhu transfers daw. Alright, dawk huma. X'hi differenza bejn transfer u dekupaġġ, Carlo? Mela, bażikament id-differenza hija transfer hija tkun karta bil-kollha magħha. Issa sticker. Bħal sticker imma mbagħad hemm teknika kif twaħħalha ovvjament biex ma tinqalax jew biex ma tinqaras. U dekupaġġ ovvjament Kif għamilna s-soltu bit-tissue paper jew xi stampa sabiħa li konna u xek. Tajjeb, u x'għamiltilna iktar allura Cheryl? Mela, Di gradenza. Di vera kienet sabiħa. Jieħdu ħafna xogħol naħseb. Very good condition kienet. Veru, veru. U waħda mill-laughter, waħda mill-favorites tiegħi kif ħarġet. ħafna sabiħ. Meravilja, meravilja. Xi darba nagħmlu xi ħaġa b'dawk l-stripes, Carlo, għax għandi kurzità. Dawk l-stripes. Biex iġibhom hekk dritti. Bil-masking tape. Tajjeb. Mela, li ma kulur użajt bħala bażi? Tal-stripes? Tal-stripes. Użajt l-abjad, ta' Ġifieri l-ewwel tajt l-abjad. passati bl-abjad. U mbagħad għamilt il-masking tape. U tajt l-issu. Ovvjament ikkalkulajt biex toħloq l-istess spazju bejn l-linja. Eżatt, inti tagħmilhom bdej xulxin u mbagħad taqla fejn li waħda tkun ħadd tisba'. All right. U il-masking tape ma jaqlaħiex miegħu iż-żeba? Le. Le. I mean, tittoqgħod naqra. Taqlaw daqsxejn bil-grazzja. Okay. Għax xi kultant bil-ħaġla ma tantx ikollna minn dil-grazzja. Jien kont qed naħseb li bottalija di. Le, għalija, anzi, għalija kont qed Għax jiena naqra goff. U saqsejta għaliex darba provajt nagħmelek jiena u nqalat li ftit żeba. Speċjalment meta jkun hemm xi ħaġa li tleq ftit minn taħt. Di biċċa xogħol kbira għax din kienet vetrina kbira, librerija, sewwa. Eżatt. Għamilnija ċelesta u għamilnija krim minn ġewwa.
U daqxej touches ta' Ħafna gold, sabiħa. di vera ġit ħelwa. Hawnhekk qegħdin naraw eżempji ta' kif meta jkollok biċċa mara li forsi dejqitek kif qiegħda tidher imma speċjalment tkun għadha f'kondizzjoni tajba b'daqsxejn żeba la ulem tista' ġiba xi ħaġa kompletament differenti di sabiħa, Di, Di sabiħa il-before, anke kif inhi. Jiġifieri jiena toġobni kif inhi bażikament ukoll. Aħseb sa nista' nimmaġina kif ġibta xi lest. Wow! Stripes. Proset, proset. Dak ġiviri għandha daqsxejn l-stripes xmena mux dekuppa, fil-vija. ġiviri dak għamiltu bil-masking tape. Bil-masking tape, Kull kulur, għax paċenza jrid ikollok biex toħod xogħol U kemm daqshekk toħodlok sabiħ. ħinek biċċa xogħol bħal dik seri? Tiħu daqxej ta' dajmin pala ġranet. Huwa proġett li tibdieħ u tqasmu fuq Fuq days. ġranet differenti, Eħe, tagħmel biċċa, mbagħad tkompli. Għandna librerija hawnhekk. Di kienet ħelwa ħafna, zaħira. Ġiet. Kompletament differenti. Dan huwa daqxej color bold imma tixraqella ħafna. U dekupaġ vera għal. Bil-wallpaper. Bil-wallpaper kont se Wallpaper, ngħidlek, ġifri il-wallpaper nistgħu nużaw wkoll flok nagħmlu dekupaġ, speċjalment forsi Karlo meta jkollna spazji kbar u Iva. il-wallpaper tkun daqsxejn iktar faċli biex wieħed. U ovvjament l-istampa tkun iwaħħalha. ikbar fuq wallpaper għalla tkun tista' taħdem kif trid meta jkollok spazji kbar biex timlihom bl-istampi. Il-buzzword tal-lum. Mela, Inkella il-buzzword. ħaninsewa. Eżatt, il-buzzword tal-lum hija repurchase. Mela, meta ngħidu hekk. Repurchase. Ħafna drabi konna din il-kelma norbota ħafna mal-flea markets. Ġifieri ma dawk il-monti tal-ħadd ngħidilhom jien li jkun hemm dawk l-affarijiet li ħafna drabi norbtuhom mar-regettira. Ikollhom affarijiet li jkunu vera partikolari u forsi ma ssibhomx jew m'għandniex insibuhom. U dik in-naqra ta' TLC, Tender Loving Care, vera nistgħu nagħmluhom oġġetti jistgħu jkunu għamara, jistgħu jkunu oġġetti tar-ram, lampshades, kwalunkwe oġġett li nistgħu nsibu, dak il-mod aħna nkunu qegħdin nerġgħu nixtru oġġett li kien jixtara fi żmien. U nerġgħu intuħ il-ħajja. Għandu storja wkoll, U dik ħafna drabi, meta nkun qed nares lejl oġġetti jiena nkun qed nara l-istorja tagħhom. Ħafna drabi tkun biċċa mara vera antika, anke meta tiftaħ kexxun toħroġ dik iċ-ċertu rieħa u dik ir-rieħa jiena nibda ngħid tara probabbli f'dak kexxun kienu jżommu l-mediċini. Skont ir-riħa li toħroġ Skont minnu. ir-riħa li toħroġ minnu, eżatt. Ikun hawn min jgħidlek imma, Karlo, illi meta jkun hemm xi ħaġa antika, jibda jgħidlek imma jiena ħannaqsilha fil-valur jekk ħanisbuħha pereżempju. Mela, il-valuri tiegħula inti. Ġifieri jekk hija xi ħaġa ovvjament li hija bil-French polish jew Interzjata u xnaffina, dawk kemm jista' jkun tħallihom kif inhuma. Imma tajjeb li nħarsu lejn l-istorja wkoll tal-amara, taż-żeba tal-amara, irridu niftakru li qabel, ġifieri fi żmien il-kavallieri, l-amara l-ewwel kienet tkun fuq l-injam. Mbagħad fi żmien il-kavallieri, ġifieri fl-era tal-barokk, l-amara bdiet tinżebaħ. Veru. Mbagħad ġie l-perjodu fejn din iż-żeba bdiet titqaxxar biex tibqa' fuq l-injam u bdiet tidħol il-kewwa beda jidħol il-pajn. Mbagħad fi żmien l-Ingliżi reġa' daħlet iż-żeba. Niftakar l-amara tagħna nittijaj b'xi 10 passati kuluri differenti waħda fuq l-oħra. Fattiġili li biċċiet. Ġili jkunu biċċiet sbieħ interzjati wkoll kif qed ngħidlek ikunu żebgħuhom fl-antik u terġa' tirristawrhom mal-glorja tagħha. Issa naħseb kull biċċa ħaġa tevalwa inti u xejn. Eżatt, għax mbagħad fl-aħħar mill-aħħar jekk tkun ġo darek, inti taf kif tixtieqha. U inti taf kif ħassebaħlek l-ambjent u fl-aħħar mill-aħħar tagħmel lilek kuntent. Ħafna drabi nisma' kummenti u dak dnub jekk ħadd isbuħha. Pereżempju jkun xi grandfather clock l-aħħar darba kont qed naraħ fuq social media u qalet x'għandi nagħmel se nisbaw jew nħallih kif inhu. X'taqbad tagħmel imma kif qed tgħid inti jew ħadd ħallih kif inhu tirrestawrah kif inhu. Jew jekk lilek ma jaqbillekx mal-istil ta' dar u tixtieq tisbaw f'idejk imbagħad. U eżempju, semmejt il-grandfather clock, l-arloġġ tal-lira. Dak għandu storja kbira u qatt ma kien fuq l-injam, dejjem kien misbuħ. Ġifieri hemmhekk nistgħu nħarsu lejn xi ħaġa li hija ngħidula tradizzjonalment Maltija li misbuha kif nafuh dejjem kien misbuħ. Ġifieri hemmhekk nkunu nistgħu nagħmlu paraguni mbagħad mal-amara u mal-oġġetti l-oħra li aħna nistgħu nisbaw jew inħallu fuq l-injam. Ġifieri dik hija deċiżjoni personali tagħna. Interessanti immens, nixtieq li se nkomplu għaddejjin, però tajjeb illi mmorru niltaqgħu mal-ħabiba tagħna Mary Brigulio illi ġentilment offrit illi toħodna dawra bir-rota fit-toroq tagħna. Jiddispjaċini ngħid illi matul il-ġimgħat li għaddew it-toroq tagħna kellhom ħafna inċidenti u allura li wieħed isuq ir-rota għalkemm tajba l-ambjent xi kultant tista' tkun perikoluża. Ħa naraw x'qalet Mary.
Hello Valerie u hello Carlo u grazzi l-istudentuni għal-program ta' Vale u li staqsejtuni biex nispjega għaliex jien nirkab ir-rota u kifini il-ħajja ta' xi ħadd li jdur bir-rota. Jien propjament dejt nirkab ir-rota għal żewġ raġunijiet ngħidu hekk prinċipali. L-ewwel waħda għaliex ma flaħx dik is-sensazzjoni li qed naħli ħajti fit-traffic, infittex il-parking u fil-bidu kontat tisa' min jaf kieku pereżempju għax-xogħol nimxija. Jiena ngħix il-Gargur, naħdem l-Università u b'kollox meta kont ħares fuq il-Google Maps kien qalli li f'si għandi nasal u fil-fatt għal xi ftit ġimgħat ipprovajt nimxija lejn l-Università u lura. Però kien diffiċli wisq u ngħidilkom id-dritt kien perikolus wisq. U allura dor tar-rota. It-tieni raġuni hija waħda ambjentali. Jiena ħdimt ħajti kollha fil-qasam tal-ambjent, nallem l-Università fuq l-ekonomija tal-ambjent, nikteb fuq l-ambjent, l-iktar problema ambjentali li baqgħet magħna hawn Malta għandha x'taqsam mal-emissjonijiet tal-karozzi u mal-preżenza tal-karozzi għax il-karozzi għandhom problema mhux biss li jdaħnu u li jħamġu l-arja u li eventwalment anka l-klima, imma anka li jieħdu ħafna spazju, jieħdu spazju ta' min jixtieq jilab, ta' min jixtieq jimxi, iżidu fil-periklu, etc. Wara dan li jiena ħajti kollha tista' tgħid nagħlem nikteb u nitkellem fuq dawn l-affarijiet, ħassejtni ngħidu kelma goffa b'daqsxejn ipokrita li jiena inqatta' ħajti ġo karozza. U allura tħalli nipprova u provajt u issa jilin fuq minn sentej tista' tgħid li l-mezz primarju tat trasport tiegħi huwa r-rota. Issa wara dik il-kedda li ħadd biex naqsam it-triq, tibda l-iktar parti sabiħa tar-rikba lejn ix-xogħol. U nista' ngħidilkom li minn issa l-qudiem kollha parti sabiħa. Tlaqna. Meta tkun issuq ir-rota tibda tiskopri għax jaqbillek ċertu toroq li bil-karozza ma toħodhomx. Dalwaqt ħaniġu ħdej l-eliqi, wara l-eliqi hemm ċertu trejqiet li ma jgħaddux minnhom il-karozzi. Daqsxejn planning biex mhux toħroġ issib ruħek f'xi triq kulħadd jafas u inti tispiċċa imħaxkna ma' xi ħajt. Sintendi, jekk ikun niżel dulluvju xita mhux se toħroġ bir-rota. Issa hawnhekk kedd oħra biex naqsam. Waqafni s-senjur tajjeb. Meta tkun bir-rota tapprezza ħafna iktar veduti Maltin bħal dawn. Tugost ukoll li jekk xejjirlek xi ħadd, jekk xi ħadd sellimlek, tista' tieqaf tgħid kelma u mbagħad tkompli sejjer.
Ir-rota tista' tgħid issir isa stil ta' ħajja. Allura f'postijiet bħal dawn m'għandix biża' li ħajtajjarni xi trak tal-ġebel, jew li se jgħaddi xi ħadd sparat, jew li se nibla koċ tħaħen. Illum il-ġurnata ħafna mir-roti għandhom batteri, pereżempju tiegħi, qiegħda mistoħbija u ġew wara. Tista' toħroġha, tittellaħħa ġewwa u tiċċarġja bħalma tiċċarġja l-mobile. Mbagħad meta jkollok bżonn ftit għajnuna pereżempju fit-tela jew tkun għajjejt, hemm tixela u tgħinek u tkun isek qed issuq fil-wita. Għax inti saqsejtni Valerie, imma kif għandek il-kuraġġ li ssuq ir-rota? U jiena ngħidlek tista' ssuq ir-rota tkun attent u tista' tkun ssuq ir-rota u titkessaħ. L-istess bil-karozza u bil-mutur. Il-differenza bir-rota li forsi tik iktar vulnerabbli u għalhekk iktar ma jiżdied l-arfien u l-infrastruttura biex jgħinuna nżommu rwieħna il-bot mill-periklu, iktar forsi jagħmlu kuraġġ nies illi jaqbdu dal-mezz ta' trasport li tantu sabiħ. Kemmi ħelwa Meri, gustajta, għaddejja bir-rota. Selli talik. Tajjeb. Kemm il-darba ninserta lila li t-tifla u l-raġel għaddejjin fit-toroq tal-mosta u tan-naxxar bir-rota. Fil-fatt li t-tifla taħħa xtaq ġit magħna, ma dakinhar ma setax tiġi. Il-familja kollha tawa r-rota. Iva. Rridu noqogħdu attenti imma fit-toroq tagħna. Jiena trid nibda nitgħallem għax jiena m'għandix bilanċ. Veru, jien kelli u tliftu, imma inti tagħmel rota xejn. Imma mhix xi ħaġa tqila biex titgħallem suppost, jiġifieri. Jiena xorta għamilt għażla f'ħajti li ma nsuqx, jiġifieri jiena kull fejn immur, jew immur tal-linja jew inkella jkolli pooling minn xi ħadd jew xi ħadd ieħor, ħafna drabi jkunu tal-familja. Dik kienet għażla personali li jiena ma nsuqx. U fl-istess jien tajba ħafna l-ambjent. Għandi liċenzja, il-liċenzja għandi. Għażla pura li ma nsuqx. Iva, kienet għażla tiegħi u s'issa għadni kuntent dil-għażla li għamilt. Kompli, la qed tkampa s'issa tkampa dejjem. Mela, qed nara li l-proġetti tagħkom lesti. Iva. Wow, il-proġetti ovvjament mhumiex daqshekk irfinuti għax fil-ħin limitat li kellna ma stajniex nagħmlu daqshekk dettall. Jiena li għamilt. Nista' ngħidlek li xorta sbieħ immens. Grazzi. Jienu fil-kassej użajt 4 kuluri differenti, użajt l-istess kulur tal-ċilessi hawnhekk biex għamilt din l-istensil żgħira hawnhekk u għamilt gost ukoll hawn fuq. Bl-istess stencil, mbagħad l-istess kuluri li għandi għaw fuq u għaw isfel użajthom għal wara biex meta il-basket jinfetaħ ikunu jidhru dawn iż-żewġ kuluri hawnhekk. Vera ġibtu sabiħ, u anki inti Cheryl. Kompletament differenti, manka l-istil ta' basket huwa differenti. Dan għamiltu pink u għad ħanżid ftit white ukoll ħalli ma jiġix kulur wieħed. Dak il-naqra ta' farfett ukoll biex ikun jidher illi jiena jogħġbuna ħafna wkoll id-disinji tal-frifet. Il-frifet il-fjuri naħseb li jagħmlu effett sabiħ ħafna. Jiena jogħġbuna ħafna, ma mbagħad fejn tluġbuna jiena nippreferi l-Anġli. L-Anġli sbieħ ukoll, iva, l-Anġli sbieħ ukoll. Se tagħtuh xi kissja biex tipproteġu żeba jew m'hemmx għalfejn, Karl? Mela f'dal każ iż-żeba li użajna aħna diġà għandha il-wax ġa għandha xjama ġo fiha, ġifieri il-handbags ġa huma protetti ovvjament. Intu ftit ta' ċans biex jinsfu sew qabel ma nużawhom, imma m'għandniex għalfejn nerġgħu intuhom. Imma jekk f'każ li nkunu rriduhom jew ileqqu jew inkella rridu ntuhom protezzjoni iktar nistgħu nużaw jew xema trasparenti jew inkella fil-kassija xi nħobb ħafna il-brown wax nistgħu nużawh
U joħroġ sabiħ tiegħek għax għandu t-texture, anki f'tiegħek ta' probabbli jkun sabiħ, speċjalment fejn jkun hemm il-ħjata tal-oġġett u hekk. Dekupaġġ tista' tagħmel fuq handbag? Iva, tista' tagħmel imma mbagħad noqogħdu attenti fejn nagħmluhom. Jiġifieri pereżempju f'dal każ kemm nagħti eżempju fuq dan il-handbag nistgħu nagħmlu dekupaġġ fuq wara pereżempju, ma nagħmlux fejn jinfetaħ l-iktar il-handbag u raġuni li ma' żmien fejn jkun hemm il-napkin fit-tarf hawnhekk joħloq tkun Titqaxxar iktar malajr. Wow, interessanti. Cheryl, aħna nistidnukom biex tamlu like fuq il-page tagħna li jisimha Vale u hemmhekk għandkom kompetizzjoni wkoll biex tibatunna il-proġetti tagħkom u għandna voucher sabiħ. Għandna voucher ta' 25 euro ġentilment kmoti mingħand Eris Gourmet Cafe. Nista' nassigurakom jiena li b'25 euro tagħmlu festa kbira u jista' jkun li anke tintaqgħu miex dal-aħħar qed inkun spistennek. Tajjeb, u nsaqsu kal xi parir ukoll. U inti wkoll għandek paġna li fuq tagħti il-pariri wkoll u xejn. Jisimha Flipping Vintage. Tistgħu taraw il-xogħlijiet li tagħmel dal-aħħar, tuf ftit idejat u kollox. Proset. Jistgħu jikkuntattjaw lil Cheryl fuq il-page tagħha Flipping Vintage u ovvjament tkun tista' tikom kemm pariri u anka suġġerimenti ta' x'tistgħu tara kemm għandkom tistgħu saqsu l-Karlo, tistgħu saqsu l-Cheryl, li pruvaw saqsuni x'affarijiet ħafna tekniċi għax għadni prinċipjanta. Ma insomma, bil-mod naslu. Jiena nirringrazzjakom tal-li kontu magħna, grazzi Cheryl, se nippreżentawlek ukoll rigal żgħir biex jibqa'. F'dal każ huwa l-fardal li il-fardal. Kif tiġi għaw tuħu l-fardal dak jista' jkun tiegħek, jibqa' tiegħek. Grazzi lilkom illi segwejtuna aħna niltaqgħu bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Saħħa.